F'konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien kostret jikkonferma l ma' membri tal-familja Gaffarena. L-istess persuni li l-Partit Nazzjonalista qed juża biex jattakka l-Gvern. Fenekadami ammetta dan bis meta bil-mistoqsijiet ta' One News. jiena jiena għajt ma' Marko Gaffarena u ma'ġew Gaffarena ma' mhux

Beppe Fenaka kien qed jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-inkjesta tal-imħallef Michael Mallia li fost oħrajn tefed dawl fuq l tal-ispettur Daniel Zammit f'investigazzjoni dwar qtil li seħħ fl-2008. Inkjesta dwar każ li seħħ fi żmien Amministrazzjoni Nazzjonalista u l-intalbet u kienet ippubblikata mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Beppe Fenaka kien assistent parlamentari ta' Karmelu Mifsud Bonnici meta kien għaddej il-każ, iżda u tnejn ma għamlu xejn għatba kelli ħil jien fuq level personali u nistanajt u kol pala ministeru għatba kdem ħil fuq l li din jħorġu. Mistoqsi minn sejjer fa' responsabilta politika la darba dan il-kas ba' għaddej minn taħt jnejn amministrazzjoni nazjonalista jisu għatma kien xejn fene kadami waħal fil-partijt laburista. Għandu jerfa fa' responsabilta kolla il-Partit Laburista. F'reazzjoni għal din il-konferenza, il-gvern għal li l-oppozizjoni għanda z-zomf moħħa li l-kazijiet li dwarom għamlet konferenza stampa u li dwarom saret inkjesta seħħew fiż-żmien. Dan il-gvern se ir il-reformi meħtijġa, temmettejt l-istqarrija uffiċju tal tal-Prim-Ministru.